Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Kuntratt storiku li bħalissa jinsab għal-wirja fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista jixħed dawl ġdid dwar it-twaqqif tal-Partit Laburista, partikolarment dwar l-isem oriġinali tal-partit u anke li fit-twaqqif tiegħu kien hemm is-sem ta' mara Carmela Bencini. Wan tkellem ma' riċerkatriċi mill-Fundazzjoni għall-Arkivji Notarili Joan Abela li spjegat li l-istoriċi kienu ifittxu għal kuntratt fil-jum li kien maħsub li twaqqaf il-partit, iġifieri il-15 ta' Ottubru tal-1920. Iżda dan qatt ma nstab. Spjegat li waqt din ir-riċerka instab dokument li kellu id-data ta' 12 ta' Ottubru tal-1920. Fit-12 ta' Ottubru tal-1920 insibu li sar kuntratt bejn Lorenzo Cassar li kienet jislef il-flus lil Carmela Bencini, lil Borġ u lil Xkembri u propju nsibu li dawn il-flus isselfu biex jitwaqqaf il-Partito Laburista. Min din ir-riċerka ħareġ li dan il-kuntratt sar fid-dar ta' Carmela Bencini li kienet toqgħod il-Belt Valletta. Dan l-isem kien ġdid għall-istorja tal-partit u saret iżjed riċerka dwar din il-persuna li kienet waħda mill-fundaturi tal-Partit Laburista. Ir-riċerkatriċi spjegat li mal-ewwel kien hemm il-ħsieb li jkun hemm gazzetta ta' dan il-partit ġdid. L-oriġinali nsibu illi il-fundaturi oriġinarjament kellhom f'moħħhom illi dawn il-flus jiġu mselfa biex tinxtara magna ħalli jkun jista' jiġi ipprintjat il-gazzetta tal-partit. Kien hemm 19 il-kelma li nqatat imbagħad u minflok dawn tniżlet illi dawn il-flus ħajintużaw propju biex jitwaqqaf il-Partit Laburista. Tkellimna wkoll ma' riċerkatur Michael Buħaġar li kien u li sab dan id-dokument storiku. Meta tamajt li nsibu bdejt nimxri dal-volum li għahdejna u hekk biċċa ġifieri bdejt qisu dwar ix-xhur għax ma kien hemm m'għandix miegħu u sibt li flok fil-15 ta' Ottobru dal-kuntratt jeżisti fit-12 ta' Ottobru. Ġifieri prattikament hemm żball żgħir ta' xi 3 ijiem skont il-kitbiet li hemm pubblikati ġifieri u llum għandna dal-dokument importanti għall-istorja politika ta' pajjiżna. Ir-riċerkatur u awtur ta' ktieb fuq l-istorja tal-Partit Laburista Mario Kutajjar spjega s-sinifikat ta' din il-wirja. Is-sejba ta' dan il-kuntratt huwa diġà xi ħaġa kbira, diġà xi ħaġa li jixirqilha li jkollha wirja għaliha. Madankollu s-sejbit li kien fiha l-isem tal-partit, il-mara li ma semmit qatt, kien hemm il-ħtieġa allura li nqedu anke l-kuntest ta' dan il-kuntratt u l-kuntest ta' ċirkustanzi ta' dak iż-żmien li twaqqaf. Din il-wirja storika dwar il-Partit Laburista bl-isem ta' kapitlu ġdid fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun infetħet il-ġimgħa fil-għaxija mill-Prim Ministru Robert Abela. Din il-wirja se tkun il-qofol tal-Open Day li se ssir il-ħadd mill-10 ta' filgħodu il quddiem fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun fejn se jkun hemm ukoll il-Prim Ministru u l-Amministrazzjoni tal-Partit Laburista.